Basically jena omri fl-edukazzjoni. Mela, tħalt fl-iskola qatt ma ħriġt, għadni sal-lum naħdem xi ftit mal-edukazzjoni. Imma min-naħa tal-immigranti jiena għamil żmien twil għal 50 sena kemm tagħmel toħroġ il-Maltese Herald, kont ir-rappreżentant tagħha, għamilt programmi fuq radios, eċċetera, ġifieri dik huwa l-background biex inti fil-qosor. Ġurnaliżmu, omri fil-ġurnaliżmu wkoll. Ir-rabta tiegħi kienet dejjem li jiena kellhom bżonn xi ħadd ta' Malta biex jirrappreżentahom lill-Maltin, kellhom bżonn il-gazzetti u jiena allura kont il-link bejn Malta u għal żmien twil, bad nisallum għax imbagħad iktar tard l-ħadd segretarju ta' dal-Kunsill. Meta bħala ġurnal interessanti kienet diffiċli ħafna. Għaliex barra d-distanza, mela dak iż-żmien ma kenniex sistemi tal-lum. Mela jekk tittibgħat xi ħaġa, jew tibgħatha bil-miktub, u interessanti li ritratti għall-gazzetti u biex jiġi ritratti ritt bil-fors tibgħat il-blokka. U l-blokka li grazzi għall-Orizzont kienu jitu l-Union Press kienu jitu għom nabxejn, kienet tkun tqila. Allura għandek diffikultà biex tibgħat. Ġifieri kien hemm diffikultajiet kbar, imma għal 50 sena sħaħ il-gazzetta l-ewwel kienet toħroġ kull 15 u dik kienet toħroġ kull 8 ijiem u kienet timxi ħafna. U għadha tissemma fost il-Maltin sfortunatament imħabba bidla llum tal-komunikazzjoni il-gazzetta kellha tagħna. Kenna laqgħat tajbin ħafna. Dis-sena waħda mill-aħjar laqgħat li kellna. Sintenni kien hemm affarijiet li saru, hemm affarijiet li naħdmu fuqhom. Attwalment il-ħidma tagħna tibda issa għax iridu naqbdu dak id-deċiżjonijiet kollha li ħadna flimkien mal-Ministeru, għax jiena ma naħdimx mal-Ministeru, ma jiena biss qed segretarju minn barra Ministeru, naħdmu fuq l-affarijiet li għandna bżonn. Allura inti għandek mhux biss ministeri oħra imma anke entitajiet, banek u affarijiet oħra li rridu naħdmu fuqhom. U nisperaw li kif imxejna ħafna dis-sena nimxu s-sena d-dieħla.